Da kizmin jesu għal, innaċ tijaj jisimaw leħni u jien narafum u ma jimxu warajja u jien għatijom il-ħajja ta' dejjem u ma ma jintilfuqat u min id-dejja ma jaħtafum liħat. Missiri li ta' omli u akbar minn kulħat u ħat ma jista jaħtafum min id il-missir jien u l-missir aħna ħaġa wahda. Kienet mara anzjana, edha tiħuħsib xi tużanna naċ taħħa, u meta qed nitkellem ftit magħha, bdiet tgħidli għal tiegħra dik iż-żgħira li hemm taħt il-ħajt, dik għall-imtebba hemmhekk, dik għat wildetek, dik għat sija tal-oħra. Kienet tafhom waħda waħda dan il-naċ. U din il-mara ħin minnhom qalt li tgħid xinkwitandi għaliex il-ġimgħa d-dieħla rrid nidħol l-isptar. U m'għandix ma minn iħalli lil dawn in-naċ li huma t-tfal tiegħi għalija dawn uliedi se nagħmel. Dina għalmitni minnu Ġesu illi meta ġej biex iħalli din l-art illi dar fuq l-Apostli u qal lil min se nħalli, ma min se nħallihom in-naċ tiegħi. U dur wieħed wieħed hekk fuq l-Apostli kull wieħed dadajjef ukoll, dadajjef ukoll. Imma lilhom għażel. U jħares lejn l-Apostli u jidrom fidejkom jena nafda il-merħla tiegħi illum hija qed niċċelebraw jum il-vokazzjonijiet u xieraq li naħsbu nitolbu ftit għas-saċerdoti, għar-reliġjużi, l-persuni konsagrati kollha illi l-mulej jsejjaħ biex jieħdu ħsieb il-merħla tiegħu. U s-saċerdot mhux xi kapjo mix-xejn. Minnu s-saċerdot mhuwiex aħjar minħutu. Is-saċerdot huwa dak illi msejjaħ biex jaqdi, iħobb u jkun preżenti jakkumpanja l-merħla u jħobbhom bħalma dik il-mara kienet tħobbhom u tafhom in-naċ tagħha. Sinda Ġesu kien saċerdot għax mhux għax offra s-sagrifiċċju jew għax kien il-kap jew għax kien jgħallem, imma għax ta' ruħu għall-fidwa tal-kotra. Ma kellux ir-risposta għal kollox, imma kien hu r-risposta. Sar u innifsu li kien. Ma kien saċerdot għax kien kapaċi jagħmel xi mirakli, imma għax dak li jagħmel għamlu b'imħabba tal-għaġib. U dan ifisser tkun saċerdot. Id-dufija tas-saċerdot għalija mhijiex kritika, imma hija l-passaport illi verament u sinċerament kulħadd jista' jgħid dan wieħed minna. Għax id-dufijiet tagħna qegħdin fih u qed jitħabbar biex iħobb b'dawn id-dufijiet kollha u jgħallimna jħobb billi bil-fatti u bil-dedikazzjoni u l-konsegrazzjoni ta' ħajtu. Bħal Kristus intendi meta tħobb u taqdi u tkun man-nies tittaċċetta li xi wħud se jġudikawk. Kemm tisma' diskors u qishek ma tista' toġob lil ħadd. Għalmelu mhux il kulħadd, jekk iddum tippredika iraqqadna, jekk ma jdumx tasuq ħammorru, jekk jitkellem vuċi baxxa ma tifhimx kelma, jekk jolli neħnu isu qed jgħid magħna. Jekk ma ssibux, dejjem jiġri dak, jekk jisdem fl-uffiċċju, ma jafx jitħallat man-nies. B'kelma waħda, mhux kemm se nogħġbu, imma kemm se naqdu u kemm se nħobbu aħna s-saċerdoti. Aħna rridu mhux min jgħidilna grazzi, imma illi ngħidu grazzi lill-mulej li sejħilna bħala saċerdoti sabiex inkunu tassew għas-servizz ta' ħutna il-merħla ta' Ġesu. Ejjem nitolbu llum bħalli huma aħna s-saċerdoti u reliġjużi nistgħu l-Knisja nintqazzu tassew u nsiru tassew nies li nħobbu u naqdu b'dak kollu li aħna u li għandna.